Missier ta' tifla b'diżabilità jesprimi l-biża' tiegħu li jispiċċa mingħajr il-provvista tal-elettriku wara li ma setax iħallas il-kont tad-dawl. Għadni kif inħallas u batuli li ħajaqtaw lid-dawl. Jien ma nistax innaħħal pejs li hawn fil-pajjiż kriżi kbira ma nistax inlaħħaq. Jiena l-mara ma taħdimx għax ma tistax taħdem. Ma niflaħx iktar u nħallas. Il-kont ilaħħaq l-1,000 € wisq għall-familja li ta' kull xahar tħallas il-kontijiet tad-dawl bil-flus ta' Children's Allowance. Xi 1,000 € jgħid bħalissa. Imma jiena Children's Allowance għalih imorru għax veru naħdem imma il-paga ma sservix mal-ħajja, il-ħajja hija staġerat. Staġerat hawn. It-tifla ta' din il-familja tbati minn diżabilità u għalhekk l-ispejjeż għall-familja dejjem ikomplu jiżdiedu. Għanna tifla għanna disejbel u kollu u l-affarijiet l-ispejjeż jekk timrat mediċini tixtrihom. Il-missier jgħid li fil-każ tiegħu żgur m'hemmx ċans li l-kont jiġi żero għax ma jiflaħx iħallas għal pannelli fotovoltaiċi. Kemm hawn min jiflaħ jagħmilhom dan? M'hawnx ħafna nies min jiflaħ jagħmilhom min ikun jista' bene jagħmilhom hu. Mhux bħali żgur li